servizzi għal ħadd ħliefek. Natukom merħba għal poddata oħra minn din is-sensiela ħadd ħliefek. Kemmu sabiħ it-titlu hu ħadd ħliefek. Dik konna tkellimnija biss fl-ewwel poddata, ġifieri mmorru lura għas-sena l-oħra meta konna bdejna bl-ewwel sensiela. U raġuni għal xiex konna żilna ħadd ħliefek huwa proprju minħabba it-tagline ta' Fita, servizzi għal ħadd ħliefek. Illum għandi miegħi il-Sur Ġovella. Il-ħaq xrob tal-kafe inti ġo. Jien bellest, mela lix. Nammillek oħra? Ħalli ħalissa, għax naqa kafe ta' vera kienet. ħafna, nixtieq ningrazzja propju il-Multivent Services għal Michelle Adoro li joffrulna hawnhekk il-kafe, kollox bit-sokkor, għandna l-herbal teas ukoll jekk trid. Okay, Joe. Jiena kafe, ġifieri coffee person. Mixek, mela. Jiena ħafna kafe, nipprova nevitaħ imma dawk it-tnejn, tlieta kuljum. Amerikano, imma ġifieri mhux espresso, x'espresso. Jien espresso. Vera, taqbad nirroda mbagħad biss mhux tajba lija. Nitlaq ġifieri nkun isni magna ġifieri hyperactive. Però din hija id-doża perfetta għalija biex inkun nista' nagħmel dawn it-3 kwarti sija li ġejjin. Niddiskutu. Illum għandna suġġett interessanti ħafna. Fejn nitkellmu dwar xi ħaġa li ħafna drabi n-nies jgħidulek għandi bżonn insifer safra ħan inqata' ftit. U persuni illi huma niqsin mid-dawl ukoll naturalment mingħajr ma noqogħdu nippuntaw subajna lejħat jgħixu ħajjithom normali, diskutejna is-service dogs ukoll, guide dogs f'episodji oħrajn, illum ħan nitkellmu ftit fuq aktar libertà li tingħata meta persuna joħroġ mill-pajjiż. Forsi qabel ma nkomplu bis-suġġett u nidħlu ħafna iktar fid-dettall dwar vjaġġar, tispjegalna ftit dwar l-esperjenza tiegħek ġew. Meta kellek issifer l-ewwel darba waħdek. Mela, jekk trid nibdew minn hemm, iva, però l-ewwel darba li kelli nsifer waħdi ġiet il għaliex qabel kont għamilt numru ta' vjaġġi lokali. Illi forsi tidher daqsxejn insinifikanti għal min ma jkollux id-diżabilità. Però għal min ikollu diżabilità li iġġib l-ewwel il-kapaċità li tivvjaġġa lokalment, li tuża trasport pubbliku, li tuża. Biżna biċċa importanti ħafna, mort mal-ewwel fuq il-vjaġġar barra. Dak li x'għamilt, dak kollu li kieku kienu jagħmlu min m'għandux id-diżabilità. Jiġifieri hija mixja illi bħalma pereżempju guide dog handler idealment l-ewwel ikun għadda mill-proċess tal-użu tal-bastun l-abjad it-twil, long white cane. Bl-istess raġunament min eventwalment jista' jispiċċa jagħmel vjaġġ internazzjonali sifer, idealment il-kun diġà għandu bażi tajba ta' orientation and mobility u anke li jkun vjaġġa lokali għaliex apparti l-konfidenza li tagħtik ukoll ħafna mit-teknika illi għandek bżonn. Ġieli għedna illi il-3 mezzi bażiċi biex persuna nieqsa mill-vista jkun jista' jivvjaġġa huma jew l-użu ta' sighted guide, hemm metodu professjonali kif timxi ma' xi ħadd li jara. U jista' jintuża il-bastun l-abjad il-qasir għal-metru ngħidula l-guide cane. Il-guide cane ikun qiegħed ifisser żewġ affarijiet, ikun qed jintuża bħala show, jiġifieri illi jekk jiena miexi miegħek u qiegħed inżomma l-minkeb tiegħek u għandi l-guide cane. Dak waħdu diġà qed juri li qed inżomm miegħek mhux forsi kemm inħobbok imma għax għandi bżonn illi nimxi ma' xi ħadd li jara. Gwida. Tajjeb. Il-mod li ieħor l-użu li ieħor tal-guide cane huwa biex jekk inżilna tarġa bankina
jiena ħadd nota dik kemm hija għolja qabel ma nżilta. Tajjeb, ġifieri bankina ta' 8 pulzieri hija bankina ta' 3 pulzieri hija bankina wkoll. It-tieni metodu huwa l-użu tal-long white cane. Tajjeb illi anka llum saraw long white canes illi fihom daqsxejn teknoloġija fihom. U t-tielet huwa l-użu tal-kelb gwida. Issa wieħed irid jagħmel daqsxejn homework, daqsxejn ħsieb qabel, li ma minn dawn ser juża. L-importanti illi ma tintużax iktar minn għodda waħda f'salt. Ġifieri jekk jiena miexi bil-kelb ma jkollix il-bastuni twil u viċi versa pereżempju. Tajjeb. Għax il-kelb huwa konsidrat bħala għodda. Żgur, f'dan il-każ iva qed nittrattawh bħala għodda l-kelb gwid. Issa parti mit-taħriġ tal-OM, tal-Orientation and Mobility, spiss jinvolvi l-użu pereżempju tal-public transport, jien fil-każ tiegħi kelli anka bżonn diversi drabi illi naqsam minn Malta l-Għawdex, hawnhekk irrid nagħmel daqsxejn ta' rimarka l-ara biex l-affarijiet iżbieħ u tajbi nippromovuhom. Kemm inħossni sigur meta nkun qiegħed naqsam waħdi bil-vapuri ta' Għawdex. Għaliex l-istaff huwa ittrenjat għandu taħriġ speċifiku fil-fatt waqt l-announcement meta jibda il-vjaġġ jgħid illi l-istaff huwa għandu taħriġ speċjali għal persuni b'diżabilità minn għandu diffikultà jkellimhom whatever. Imma vera huma ittrenjati ta' kif jistgħu tal-anqas fil-każ ta' visually impaired community vera jafu jgħinu persuna nieqsa mill-vista u jiena inħossni ħafna moħħi mistrieħ meta nkun qed nivvjaġġa. Dan allura iġibna għal-mistoqsija li għat li inti x'kienet l-esperjenza tiegħi meta ġejt bżonn nivvjaġġa waħdi. Għaliex sakemm qed tivvjaġġa ma' tal-familja, l-iktar illi tispiċċa tuża hija li timxi ma' sighted guide. Ġifieri nżomm ma' xi ħadd mit-tfal jew mal-mara, xorta nuża il-guide cane tajjeb kemm bħala show kemm bħala biex nieħu notijin. Ħafna drabi jekk nista' ma noqgħodx insiefer bil-kelb gwida issa li għandu 11 sena u fuqhom nipprova nifranka jielu miskin għaliex hija daqsxejn tiring mhix ħażin. Biss imbagħad jekk inti tiġi biex tivvjaġġa waħdek hemm affarijiet oħra illi tittieħu ħsieb l-ewwel nett allura mhux ix-short cane imma l-long cane. Tajjeb. It-tieni nett wisq probabbli jekk letteralment qiegħed waħdek ħadd tiġi bżonn dik li jgħidula l-Airport Assistance, ġifieri l-liġi Ewropea ta' siġi illi jekk persuna ikollu bżonn l-assistenza tiġi offruta mill-adba tal-aeroport ta' departures sal-adba tal-aeroport tal-arrival tan-naħa. Hemm żewġ metodi. Mela, idealment iva, meta jkun hemm il-booking tista' tafża lill-airline, l-airline tafża lill-administration taż-żewġ ajruporti, jekk ikun hemm iktar minn tnejn ikun hemm transit tafża t-tielet wieħed ukoll, u mbagħad isiru l-arranġamenti meħtieġa. Issa, irrid ngħid illi jekk ma tispeċifikax ħabba miżuri ta' sikurtà l-għajnuna li joffru jekk ma tgħidilhom xi li jġibulek siġġu tar-roti jitfgħuk ġa fih u joħduk fejn għandek bżonn illi sa ċertu punt huwa metodu sigur. Komdu wkoll. U komdu wkoll, però min ikollu biżżejjed taħriġ ta' kif juża il-long white cane tajjeb, normalment m'għandek bżonn dak kollu. Pereżempju jiena fil-każ tiegħi nispeċifika illi jiena li jkolli bżonn huwa jew sighted guide, persuni jiġi xi ħadd mill-istaff u ġast nimxi miegħu jew magħha. Ikolli bżonn daqsxejn għajnuna jienu għaddej mis-security gates biex pereżempju x'inti titittihom il-kejn biex jgħaddu għalija, pereżempju inti tagħmel mument bla kejn nagħmlu mod.
U trid taddija minn ġol vision, Żgur, minn ġol mela, żgur, l-X-ray, ma mela. nafx jgħidula. Ikolli bżonn daqsxejn għajnuna biex pereżempju meta niġi biex nitla' tarax tal-ajruplan m'għandix problema, given illi nażel l-ajruplan it-tajjeb, mela jrid ikun hemm xi ħadd li jara u jgħidli dritt pereżempju jew dan hu tajjeb għax jekk nirkeb f'ajruplan ieħor tista' timmaġina sewwa. Kollok surprise visit. Żgur. Irrid ngħidu li jiena minkejja dat taħriġ kollu li qed insemmi, l-ewwel darba li ġejt bżonn nivvjaġġa waħdi li kienu work necessities, ġifieri. Immaġinajt. Xorta kelli il-biża biex ngħidula hekk min jaf jekk hux kollox ħajmur tajjeb, min jaf jekk dat tinsix l-ara li bit-teknoloġija kollha u bil-kejn u inti meta tkun qed tivvjaġġa u saħan niġi għat-tieni parti. M'għandekx validity. Inti m'għandekx fallback, ġifieri jiena jekk pereżempju hemm kollega tajjeb u ngħidlu isma' u dejsa niġu għalija tal-kollega xi vjaġġajt ma' kollegi wkoll. Il-kollegi tista' tużhom bħala parti mill-fallback plan, mela jekk jiena ġejt biex ngħaddi mis-security gate u għandi bżonn mhix qed jaqralu l-QR code pereżempju, nista' ngħidlu isma' ħanitfilek is-sistema li titkellem fuq il-mobile biex tiżżummja aħjar għax dak għandu bżonn biex ikun jista' jiġi skenjat. Meta qiegħed waħdek. Tajjeb, ġifieri bit-tajjeb u l-ħażin kollu tiegħu. Għandek il-biċċa tax-xogħol anke li jekk imqarġejt bżonn tagħmel użu minn bathroom pereżempju, jekk qiegħed ma' kollega, forsi kolli konfidenza ngħidlu isma' tajli daqsxejn jekk din il-bathroom mhix tal-irġiel jew tan-nisa. Jekk inkun qiegħed ma' sighted guide li pprovdi l-ajruport, onestament naħsibha darbtej għax ngħid taf inti isek hija daqsxejn domanda personali biex nistaqsiha, kważi nippreferi nistaporti forsi qed nagħmel ħażin ukoll ta' ġifieri, imma ikun hemm dik it-tip ta' skumdità. Tifhem, forsi anke l-persuna li tkun qed tgħinek tista' tgħid ġa qalba da bliema intenzjoni qed jistaqsili din id-domanda, tinsix ma tafekx. Tajjeb ġifieri u huwa għalhekk illi anke fejn nista' illi nuża t-teknoloġija, nippreferi nuża t-teknoloġija milli lill-persuna. Anke jekk naf illi bit-teknoloġija kollha lill-persuna umana xejn ma għadu joħdilha posta, tajjeb. Issa, bħala fita, fejn ir-rol tagħna? Waħda mill-ħolmiet illi kelli meta għamilt iħsib illi niġi naħdem hawnhekk il-fita hija li xi darba tiġi ġurnata mhix daqshekk faċli għad hemm it's a long way to go, it's still a long way to go. Illi tiġi ġurnata illi bl-intervent tal-fita ta' stakeholders oħra nagħmlu postijiet bħal huma ajruporti iżjed aċċessibbli teknoloġikament. Imma kif tista' ssir di? Tista' ssir għax inti meta qed tuża smartphone barra, tajjeb, mela jiena naf nivvjaġġa waħdi, naf nieqaf fil-bus stop li suppost, naf naqbad id-direzzjoni tajba jekk qiegħed il-belt. Imma l-vantaġġ ta' meta qed nagħmel dak kollu huwa li qiegħed barra u għandi GPS signal. Ġewwa l-airport wieħed irid jaqa' fuq dak li jgħidulu assisted GPS, ġifieri l-smartphone tiegħi mhuwiex qiegħed at line of sight mas-satelliti, mela m'għandix direct GPS coverage. Allura jeżistu dawk li jgħidulhom electronic beacons illi fl-airport ta' Malta pereżempju m'għandniex u ħafna mill-ajruporti tal-qrib tagħna m'għandhomx laqqas il għaliex aħna ħafna drabi naħsbu illi Malta qegħdin we are somewhat behind. Maħniex. F'ċertu affarijiet qegħdin iktar quddiem biżżejjed ngħidlek pereżempju meta nkun ġej minn Ruma biex jiskenjaw l-smart cane ma nistax ngħaddi minn any security gate imma rrid ngħaddi minn gate 10 għax hemmhekk biss għandhom scanner illi jiskenja l-white. Fil-fatt il-lif ta' Malta
nista' ngħaddi milli ma Waħda hemm trid. available u jiskenjawha, ġifieri Proset. iva, it-tajjeb infaħruh l-ara. Ekku. Però jistgħu jsiru dawn l-electronic beacons illi tagħti iżjed indipendenza. Ma da qed nitkellmu fuq spiża kbira biex isiru daw l-electronic beacons, qed nimmaġina. Fuq mhijiex esaġerata, l-airport saru proġetti ħafna kbar minn hekk. Okay. L-iktar li jinvolvi mhux l-ispiża imma l-impenn, ġifieri biex issir biċċa xogħol bħal di, li by the way, mhix bil-fors l-airport biss, tista' ssir fi-sptar, tista' ssir fis-supermarket. Vera. Mela jekk jiena jista' jkollok anki metodu iżjed aċċessibbli biex inkun naf li dik in-numru ta' titjira partikolari da ħafna drabi fl-aħħar ħin joħroġ l-announcement. Ekku. Irrid ngħaddi minn gate 6. Mela jiena l-ewwel irrid inkun naf bħala bniedem nieqes mill-vista milli ma gate irrid ngħaddi. Ekku. U mbagħad irrid ikolli sistema illi b'mod iktar indipendenti tiggwidani li jiena ngħaddi mill-gate it-tajba. Għalissa Drabi tkun f'xi transition flightek. u żgur. Il-ħin ikun kontra tiegħek. Eżatti, eżatti. Inti u tfittex għal persuni li jaraw ukoll ma jsibuwiex bil-ġenn u bil-panik. U inqas tista' tistaqsix dak li jkun ikun maġġel U ħadd ma jkellmek mhix hekk, fl-ajruport mhux hekk, ma nagħti internazzjonali. tort lil ħadd tajmin Ekku, ta' fint, ekku, ġifieri Ekku. biex ma nsemmux illi ħafna mill-barranin, speċjalment in-nies nordiċi, għandhom anki fil-kultura tagħhom li fuq naħa huma nies illi jgħinu ħafna. Imma mhumiex Mediterranji, ġifieri li xi ħadd ikun għaddej u twaqfu biex tkellmu mhijiex xi ħaġa użata daqskemm nużaw aħna l-Mediterranji. Tajjeb, ġifieri. Metropolitan ħafna, yes. Ekku. Aha. Ifhimni, mortu, sifirtu, ġejt lura sħiħ. Imma u kienet esperjenza ġifieri looking back. Imma blajnuna. Imma blajnuna. U hawnhekk huwa u hawnhekk huwa fejn meta mbagħad sifirt ma' kollegi tax-xogħol, mela allura kellek nies illi mhumiex tal-familja, so they are not as close as family, imma min-naħa l-oħra mhumiex barrani daqs l-airport attendant illi ġiet twassalni żal-gate. Allura daw peress li jaħdmu miegħi u hemm persuni, kollegi pereżempju bħalma huwa l-ICT director, bħalmi l-HR manager, bħalmu ma xi wħud mit-team leaders illi għandna li daw jarawni kuljum kif inkun qiegħed ninnafika u ġew jarawni forsi anki naħbad ġo xi pjanta kultant. Testimonjanza waħda. Allura daw jafu iżjed kif jistgħu jgħinuni. Allura meta sifirt ma' dawn it-tip ta' nies u nixtieq nuri l-apprezzament tiegħi lejhom, kienu jafu iżjed kif jiggwidawni barra mill-fatt illi dawn imbagħad mhix l-airport biss gwidawni fil-hotel. Gwidawni meta ħriġna fil-għaxijiet biex neħdu xi ħaġa viċin il-hotel. Kollox, Ġifieri dan huwa tip ta' xogħol, tip ta' għajnuna illi lilin mill-fatt huwa tajjeb ħafna li tkun qiegħed tara programm fuq it-televiżjoni u tagħti donazzjoni finanzjarja. Dik hija tajba. Tajjeb, ġifieri mhix qed inneħħu wieħed mill-affarijiet tajbi biex indaħlu ieħor. Imma inti li qed tismana li forsi jista' jkollok kollega illi tkun wheelchair user pereżempju u tismaħħa tgħid illi kieku tiġi l-konferenza li jmiss imma tibża tivvjaġġa waħedha pereżempju tista' tkun int illi tieħu interess u tajt isma' li kieku Ġulja li hija wheelchair user tkun tiġi x'jinvolvi ħalli nara daqsxejn jekk nistgħux niddiskutuha u forsi tiġġojnjana fil-konferenza li jmiss pereżempju. Mela. Tajjeb. Dik tkun punt illi jista' jkollu valur imprezzabbli. Ħalli nsemmilek storja żgħira illi ġrat lili. Darba kont qiegħed fuq tal-linja direzzjoni lejn Mater Dei u kont nuża dir-rotta biex nieqaf Mater Dei imbagħad kelli mixja x-xogħol.
U indunajt peress li kont qiegħed f'wieħed mill-priority seats, normalment persuni b'diżabilità, speċjalment min ikun b'kelb gwida, jużaw dawn il-priority seats u jew in-nies ħafna drabi jaqbdu joffruhomlhom. Jew jekk li ħafna drabi x-xufier stess joffrilhom il-priority seats. Ir-raġuni li biex jidħlu taħt is-seats il-klib gwida u ma ħjarax l-oħra jkollhom ħadit imsallab. U biex tirkeb u tinżel huma iżjed aċċessibbli. Biss indunajt li ma ġenbi kien hemm persuna fuq wheelchair. U meta ġejna biex ninżlu Mater Dei offerejt l-għajnuna lil persuna, pereżempju wheelchair u pushchair, qatt ma hu suppost li tniżilhom wiċċhom il-qudiem dejjem bil-rivers tajjeb blura. Lew nett ir-roti ta' wara ta' wheelchair huma ħafna kbar ta' qudiem, allura jifilħu il-gap. U t-tieni nett jikkalla ħares qatt ikun hemm incident ta' blura għandek id-dar. Ħadd tiġi in a worst case scenario wiċċek il-fuq. Xorta bil-qiegħda fil-wheelchair. Taqal qudiem Alla waħdu jaf x'jista' jiġri. U insomma int lil din il-persuna tinżel, saqsejt jekk għandi bżonn iktar għajnu, qalt li tkampa. Xi xhur wara għamilt l-istess vjaġġ, inżilt minn tal-linja u kif kont Mater Dei ħabda mixej lejn x-xogħol, ħassejt il-min jiġbidni mill-qmis. Kienet persuna ġa wheelchair, fil-fatt indunajt imbagħad li kienet l-istess waħda. Għat li sma, għat li ġejt nirringrazzjak. Għat li ħanajdlek għalix, għat li għalix jiena dejjem mort l-isptar ma' persuna li jiena naf, għat li u dakinhar li jentni inti dil-persuna għamed vera ma tiflaħx. Għat li għamilt il-koraċċu kont mort waħdi u kont qed nitla fil-mulej li nsib ruħ tajba li tejni. Sema talba l-mulej. Sabet lilek. Iġifieri sinjuri, xi kultant b'xi ħaġa li għalikom taf tkun veru żejra, għal persuna bħal di, u ġieli bħali kien hemm min jivverifika li n-numru tal-rotta tal-linja li qed nistenna hija dik li nixtieq, kunu affarijiet żgħar li jagħmlu differenza kbir. Li ħafna drabi qegħdin ngħidu li nkunu ħanuża l-kelma bl-Ingliż mindful. Illi meta nkunu qegħdin barra flok indefsu rasna ġol mobile kif nagħmlu jiena nagħmilha wkoll ġifieri. U nqogħdu niskroljaw u naraw taf kif biex ngħaddu l-ħin, nħarsu ħarsa madwarna illa li kif qed tgħid inti dik is-sekonda minuta żgħira nistgħu nagħtu l-ħadd ieħor qed tibdel il-ġurnata ta' persuna oħra. Din hija l-istess ħaġa bħal meta mhux obbligu, minix qed ngħid Miex qed impoġġi obbligu fuq is-soċjetà tridu tgħinu, biss il-garanzija li nista' nagħtikom jien hija li kull meta tgħinu minn ġewwa żgur ħadd tkossuhom tajbi. Imma huwa obbligu wkoll ta' li ngħinu għaliex le. Huwa obbligu forsi morali, imma mhux legali. Le, mhux legali, imma obbligu morali iva, għaliex le. Semmejtilna wkoll li l-ajruport ta' Malta għandu ħafna vantaġġi. Kif tħares lejn pajjiżi oħra jew ajruporti oħra illi tikkonsidrhom bħala aċċessibbli ħafna? Ħanejdlek, pereżempju l-qreb pajjiż lejn huwa l-Italja sewwa. U l-Italja hemm ajruporti varji, jien naf jekk mort. Fontana Rossa, pereżempju, Sqallija, mhix ħadd ikkomparaħ ma' ta' Malta, ġifieri huwa primittiv ħafna bħala ajruport, huwa ajruport żgħir, jiġuni f'moħħi ta' Malta, ta' Lourdes pereżempju, illi huwa primittiv ħafna bħala ajruport. La hemm it-teknoloġija, l-għajnuna s-sejba ta' ġifieri l-għajnuna umana. Is-sejba ġifieri Taljani u l-Isqalli speċjalment huma nies li jgħinu ħafna. Forsi l-Franċiżi joqogħdu daqsxejn iktar lura ma Taljani. Iktar ma tmur il fuq l-Italja pereżempju Ruma bħala Franza, Ruma bħala ajruport m'hemmx it-teknoloġiji daqs Malta u terġa' huwa ikbar iżjed vast. Anke Milan pereżempju
allura hemm iżjed ċans li dak li jkun jekk ma jkunx diġà familjari jista' taf int jinfixel xi ftit. Però l-għajnuna qed hemm ukoll, ġifieri jiena ġew attendants mingħajr ma tlabt l-għajnuna jien joffruli l-għajnuna. Biss naħseb Hopefully tkun taf tinnavika ftit bit-Taljan ukoll. u żgur. Għax ma jkunux jafu ħafna Ingliż ukoll, ġifieri. Ekku. Hemm il-barrier tal-lingwa mhux biss l-aċċessibilità, naħseb hux vera. Ivi, speċjalment li jiġu jgħinuk nies li pereżempju jkunu cleaners u hekk allura mhux neċessarjament ikunu jikkomunikaw tajjeb bl-Ingliż kif qiegħda tgħid inti. Biss naħseb illi il-mekka tal-aċċessibilità jiena sibta fil-pajjiżi Ingliżi. Qed ninkludi Ingliżi, I mean to say the UK, mhux England, ġifieri Scotland per eżempju, Edinburgh per eżempju, Glasgow, l-Irlanda per eżempju, qed nitkellmu fuq mbagħad. Bħala mudell, ġifri ku kellek tħares lejn mudell partikolari tħares lejn ir-Renju Unit. Iva, għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett int-nies l-Ingliżi mingħajr ma nagħmel ġifieri din mhix kwistjoni ta' dan huwa stat ta' fatt tajjeb. L-Ingliżi bħala accessibility awareness huma ħafna iżjed accessibility aware. Ma mmorrux il-bod ġew, anke s-sistema tagħna tas-saħħa kollox huwa bbażat fuq is-sistema. Anke s-sistema edukattiva. Edukattiva, imma forsi minħabba l-influenza li kellna fil-passat tagħna wkoll. L-Ingilterra jew il-pajjiż Ingliżi l-appell biex meta jkun hemm kelb gwida pereżempju ma tiddisturbax jekk ma jkunx qiegħed wieqaf on standby u kellimt lill-owner qabel. Dak l-appell fil-pajjiż Ingliż huwa appell bla sens, I mean, issa qed tipprova tgħin lil papa jgħix ħajja reliġjuża aħjar. Fimt, ġifieri m'hemmx bżonn għax ma jagħmluhiex. Ta' fint diġà huma diġà għandhom dak l-għarfien, m'hemm bżonn tagħmlu dak l-appell. Imma anke pereżempju naf jekk qiegħed fit-train station, minflok ma jiġi għajdlek isma' inti x'diffikultà, imma inti kemm tara, imma inti għandek bżonn sa dan it-tant laħqet ġiet it-trejn u telqet. Anke mingħajr ma ssaqsi inti jgħidlek pereżempju isma' din hija trejn ta' Liverpool. Illa għaliex il-mentalità hija li l-għajnuna, speċjalment verbali, noffriha no matter what. Issa jekk min huwa nieqes mill-vista għandu t-teknoloġija u l-mod kif diġà jaf li dik hija trejn it-tajba. Imma turist lew. I'm just reassuring him. Jekk le entu ħafna iżjed. Eżatt. Però l-għajnuna offrejta xorta waħda. Eżatt. Però din hija xi ħaġa li hija ingrained, hija strutturata fil-kultura tagħhom u fit-trobbija tagħhom li eventwalment imbagħad jibqgħu jużaw anke fil-ħajja ta' kull kemm xi ħaġa sabiħa. Żgur, dik tgħin imbagħad biex mela allura min huwa manager, min huwa kap ta' azienda, min huwa m'għandix bżonn immur intaqtaqlu biex jagħmel il-braille signage. Tifhem, tiġi hardwired illi ħafna mill-diffikultajiet illi ġieli ltqajt magħhom mhumiex illa li in-nies ma jridux jgħinu, mhumiex illa li in-nies ippruvaw jagħmlu l-binja tagħhom apposta mhux aċċessibbli, imma lix ma kienx hemm jaħsra kieku konna f'qabel il-rampa ta' dan li tittiġi 1:20, hekk konna mela. Ġifieri hija kwistjoni ta' kultura u l-kultura lara ma tibdilix millum mal-għaqda. Tajjeb illi podcast bħal dan tal-anqas jistgħu jservu biex jibdew idawru għar-rota, ma ġifieri bil-mod huwa vjaġġ twil. Nxerdu l-ħarfien u l-edukazzjoni. L-iskop ta' din il-podcast huwa anki li niddiskutu ftit dwar travel guide.
Però meta qed ngħidu travel guide, xi tfisser għalik eżatt? Gwida fiżika, audio, sighted person, persuna li jara. Jista' jkollok jew iż-żewġ tipi separati, jew a combination of both. Jiġifieri jista' jkollok travel guide, jiġifieri qed tivvjaġġa ma' persuna illi dan qed joħodlok ħsieb ħafna mill-arranġamenti hu. Jekk ngħidlu isma' issa jekk hux qabel jew waqt il-vjaġġ dik wieħed jara x'jaqbel. Fejn hu l-eqreb akkomodazzjoni jew fejn hemm available, mela jiena flok qed infittex jien għandi xi ħadd qed jassistini. Tajjeb, jista' jkollok travel guide fiżiku. Jista' jkollok l-użu tat-teknoloġija kompletament, ġifier qed tivvjaġġa waħdek. Mela. Qed tuża an electronic travel guide, qed tagħmel ħafna mix-xogħol inti using it, tajjeb, u tibbukkja u tagħmel tifhem. Ġieli ikun hemm diffikultajiet, ġieli tiġi f'punt illi ikollok bżonn iġġib sighted assistant, ġieli tiġi biex tibbukkja mbagħad tiġi biex tħallas ikollhom il-payment system mhix aċċessibbli pereżempju. Tajjeb, ġifieri bil-Malti ngħidu tgħaddem il-miżjeb u teħel fil-qattara. Tajjeb. U jista' Ma jkunx saraw l-awditur li jagħmel il-websites aċċessibbli ma jkunx eżatt, ma tkunx marret sal-aħħar, ma marritx il-fita. Ekku. Għax hawnhekk nagħmlu l-awditjar ukoll tal-websites. Importanti li kultant infakru għana qara din ħaġa ġifieri. Eżatti. U ovvjament jista' jkollok a combination of both, jista' jkollok persuna li tkun qed tivvjaġġa miegħek, ma flok ma tagħmellek kollox fejn tista' tgħin ruħek u tagħmel inti tagħmel hekk tajjeb. Interessanti ħafna, ġifieri. L-ewwel semmejna ħafna aktar kmieni għamilna referenza għal-lingwa. Però qed nassumi illi meta jkollok pereżempju teknoloġija li hija assistiva fejn qed tkellmek, jiġifieri hemm l-awdio, dan naturalment jkunu bl-Ingliż, mhux hekk? Mela. Iva, però it-teknoloġija llum il-ġurnata tgħin fil-lingwa wkoll biżżejjed ngħidlek illi għandna fis-suq headphones jew iktar speċifiku earphones. Mela persuna b'diżabilità, speċjalment b'nuqqas ta' vista, ħafna drabi l-earphones tużhom biex minflok ma ġast tisma' il-mobile ikellmek u kulħadd qed jisma' x'inti tisma' u l-istorbju li jkun hemm allura jkun ta' interruzzjoni. Kun qed tisma' through dawn l-earphones illi llum il-ġurnata għandhom anke transparency mode, allura inti tista' tisma' kemm dik il-vuċi elettronika kif ukoll x'qed jiġri fl-ambjent ta' madwarek. Inti ma tistax taffordja li tisma' l-mobile u tajrek karozza f'ma smajtix ġejja sewwa. Illum għandna live language translation illi tirċivija wkoll forma ta' speech, ġifieri jiena nista' nisma' announcement bl-Ispanjol imma minn l-earphones tiegħi nisma' l-ispjegazzjoni tagħha bl-Ingliż on the fly dak il-ħin. Tajjeb, kollox Illi eżatt, li hija tajba għal kulħadd imma għal min ikollu diżabilità bħal tiegħi tgħin iżjed illa li jiena jekk pereżempju hemm instructions u hemm is-subtitles fuq l-iskrin bl-Ingliż, jiena ma nistax inħares lihom u naqrahom dawk. Allura nisma' through l-earphones. Però qegħdin nitkellmu wkoll fuq teknoloġija assistiva li tista' tkun bżonn juża wkoll għal persuni oħrajn illi qed tonqsilhom ftit il-vista minħabba xi kondizzjoni, però ma tkunx telqet kompletament, jew inkella anzjani. Naħseb illi jużawhom ukoll. Żgur, din hija l-istess storja tar-rampa. Ħafna drabi meta nagħmel ir-rampa il-ħsieb primarju jkun għal min huwa wheelchair user. Biss imbagħad ovvjament jekk qed tuġak naqas għajk jew m'għandek xabtit titla' taraġġ, jew ġej pushchair jew prem jew. Eżatt.
hekk taħdem. Għal kulħadd. X'tip ta' apps qegħdin nitkellmu dwarhom, jiġifieri programmi li jinżlu fuq l-smartphone? Pereżempju, jiena għamilt xi noti hawnhekk bħal GPS tal-mobile, screen readers, jew Be My Eyes. X'inhuma daw? Mela inti il-mobile diġà pereżempju fil-każ ta' visual impairment tajjeb, ħafna drabi diġà ikollok l-screen reading software, ġifieri bażikament li huwa l-screen reading software jew l-screen reader illi huwa software illi dak illi huwa text based, dak illi huwa kidba, flok taraħ il-viżwal jibqa' hemm imma hu jaqrajulek allura tisimgħu. Biss imbagħad ikun hemm apps, pereżempju l-Be My Eyes, dik tagħmel biċċa xogħol tajba ħafna għaliex biha tista' jew tagħmel qisha telefonata iwieġbek xi ħadd mill-volunteers tagħhom tixellek il-kamera tal-mobile. Taqgħid tagħhom jiġifieri tal-apps Tal-app stess. tal-programm. Inti meta tinstella l-app tal-Be My Eyes jgħidlek isma' inti x'inti volunteer jew persuna b'nuqqas ta' vista. Fimtek. Jekk tgħidlu li inti volunteer tingħata training speċjali biex meta tagħmel lilek innifsek available. Kif ikun hemm persuna visually impaired jitlob l-assistenza, idoq l-app ta' min ikun available, iwieġeb u tgħidlu isma' ħares qiegħed fil-hotel waħdi Kemmi tajba. u m'iniex ċert jekk daw il-kalzetti u mhix it-tnejn tal-istess kulur pereżempju. Il-laħa. Tifhem? Kollox, għajnuna l-kollox. Eżatt, ġieli kont id-dar jien waħdi u ma kontx naf eżatt jekk isset jgħid it-temperatura tal-forn tajba. Illum għandha għażla oħra illi minflok ma ċaqlaq persuna umana tista' tiġbed ritratt u jidħol bl-AI jagħmellek scene description u mbagħad tista' tkompli tistaqsi abbażi ta' dik id-description li tkun ħadd. Tajjeb, ġifieri dik tajn f'dawn il-lat għandek fil-każ ta' GPS pereżempju, jiena personalment nuża app jisimha Blind Square pereżempju li di apparti il-points li tissettja fil-GPS app normali tiegħek, tista' tissettjala wkoll radius kemm trida tafżak qabel ma tasal f'dak il-punt. Mela jekk jien għandi bus stop, jiena mhux meta nasal fil-bus stop tgħidli wasal tax sakemm indoqlu l tal-linja taħibha sejjer. Irridu tafżani naf 50 metru qabel. Ġi taħdem qisha simili ħafna bħal Envision in-nuċċali. In-nuċċali bażikament anzi n-nuċċalijiet kollha l-smart glasses bażikament jagħmlu dak kollu li kieku tista' tagħmelu minn fuq il-mobile. Imma flok ma toqgħod toħroġ il-mobile u tippuntaħu tieħu ritratt tajb. Tmexxik dak il-ħin. Juża l-kameras li kollu integrati fin-nuċċali li dik tfisser ukoll apparti dak in-nuqqas ta' skarriġ li ħriġt il-mobile tfisser ukoll illi għandek idejk free, għax jiena tinsix. Meta miexi bil-bastun, għandi idea tal-lemmin okkupata bih, melejt waħda għandijin, jekk miexi bil-kelb, għandi idea tax-xelluk għal-handil tal-kelb biss, melejt waħda għandijin. Ekku. Tajjeb. Ġeqtejn li l-ek nifsek jenna fuq tal-linja, relevanti, ġivri ta' mux tamel. Kemm huma importanti dawn il-teknoloġija assistiva biex kun tista' tivvjaġġa mhux biss minn post għal post ta' Malta, però ħafna aktar meta qed tivvjaġġa barra minn Malta biex tmur f'pajjiżi oħra wkoll. Żgur, mela daw xi kultant huma dak li jagħmlu possibbli jew impossibbli dak li tittamel. Jekk għandi scene description u qed tiddeskrivi li xemm u minna dik nasal għal punt ta' li marotta nixtieq nieħu pereżempju, taf tagħmel id-differenza kollha dik. Però maħniex qegħdin nitkellmu fuq vjaġġar biss li tmur minn point A għal point B li taqbad ajruplan, però l-emozzjoni ta' meta tmur f'pajjiż ieħor tiskopri kultura oħra, arja ġdida, għandek persuni illi għandhom nuqqas ta' vista illi qed jiskopru pajjiż ieħor. Jiġifieri fi kliem ieħor qed tgħid imma dak il-persuna mhux qiegħed jara, però hemm sensazzjoni u emozzjoni oħra ta' pajjiż ieħor. Għandek xi storja x'tirrakkontalna forsi f'pajjiż illi
ħadd emozzjoni kbira jew esperjenza partikolari li tista' taqsam magħna? Ħanajdlek, ħafna nies jaħsbu u hawnhekk nixtieq anke nagħmel nixbet l-attenzjoni ta' forsi ta' ġenituri pereżempju li jkollhom tfal b'nuqqas ta' vista jgħidu ma jiena da jekk ħanieħdu miegħi jekk ma jarax. Hemmhekk nixtieq nasal Inutli nieħdu Firenze, mhuwiex il-każ. Mela l-ewwel nett ma nagħtix tort lil min jaħseb hekk. Tajjeb. Biss irrid ngħid illi aħna naħsbu illi aħna nibbażaw wisq, ċoe min jara mixin jibbaża wisq il-propositions tagħhom illi jekk jiena ħammur ħansifer dak kollu li ħanigwadanja ħajjiġi mill dak li ħanara. Li sa ċertu punt għal min jara il-maġġor parti hekk hu. Biss min ma jistax jara ma jfissirx li ma jiggwadanjax. L-ewwel nett jekk hemm marja tajba, m'hemm bżonn tkun tara biex toħodha. Jekk hemm riħat fuq, jekk hemm sensazzjoni ta' baħar pereżempju, jekk hemm il-cuisine ta' dak il-post. Tajjeb, inti xorta ħattemu tajjeb li kell anke jekk ma tarax. Tajjeb. Biss hemm ukoll is-sensazzjoni ġenerali, ġifieri hemm affarijiet illi la tarhom, la xommhom, la dduqhom. It's a combination of all the senses you have. Libertà spazjali dik il-ħaġa. Li titgħallem fuq il-post fej tmur. Ġieli ċertu informazzjoni għartajt li l-lum il-ġurnata nista' nfittex kollha fuq l-internet veru. Imma differenza tgħixhom? Ġieli n-nies tal-lokal dak li jgħidulek, il-mużika li tisma', affarijiet illi meta tpoġġi il-pakkett kollu, jien l-opinjoni personali tiegħi hija li xorta huwa werti dilli jekk ikollok xorta javalla pena li ikollok l-opportunità li żżur dak il-pajjiż. Iżżur tagħmlu, anke esperjenza ta' ajruplan fiha nnifisha jew pereżempju fejna fiena cruise liner. Daw kollha esperjenzi differenti illi persuna jista' jesperjenza, jista' jħoss, jista' jgħix. Żgur, jiena meta konna iżżewwiġna u morna fuq cruise liner u fil-Captain's Night għamilt konneċenza tal-kaptan u tal-chief engineer. Konti ngħatajt l-opportunità illi nagħmel magħhom żjara l-engine room u l-bridge. U nista' ngħidlek illi naħseb illi kienet il-ċirasa fuq il-kejk. Naħseb li kienet. X'kella speċjali l-esperjenza ħallewk tħoss bidejk ċertu metall jew kif tiddiskrivija? Kienu l-ewwel nett kienu veru descriptive huma stess. Il-chief engineer pereżempju, ovvjament il-magni kienu qed jaħdmu hekk hemm limitu ta' x'tista' tmiss imma 100%. Kienet jispjega x'hemm mhux m'hemmx u il-kaptan għalkemm kien Finlandiż kellu Ingliż tajjeb ħafna u beda jispjega ġifieri l-apparat ta' navigazzjoni li kien hemm fil-bridge u l-affarijiet u kienet esperjenza ma nafx inti pereżempju meta kont l-iskola l-għarek pereżempju ħadukom il-control tower pereżempju tal-ajruplani. Mhux ma tal-iskola ma hekk kelli esperjenza. Fimti ġifieri qed nipprova nagħtik dik il-spazjalità. Eżatt. U anke inti meta ikollok perċessjoni f'moħħok tista' tħossha, tista' tgħixha. Mhix hekk, eżatt. Ġifieri jiena lħaqt iż-żmien ta' meta kont tkun qed tivvjaġġa fuq l-ajruplan u kont titlob lil cabin crew permess biex tidħol fil-cockpit. Ġifieri
Dejjem kont nagħmilha. Eżatt, Kull meta ġifieri kont irkeb dejjem fuq kont l-ajruplan nistaqsi. bħala tifla dak iż-żmien kienu jtuna l-esperjenzi sa m'għadhomx. Eżatt, Apparti li ġifieri. kienet toħroġ l-air hostess dejjem tagħti xi rigal żgħir it-tfal dak iż-żmien. Ekku. Esperjenza ħelwa li tkun looking Memory forward. ħelwin ħafna. ġifieri. Ekku. Kif qed tgħid inti, ħafna minn nies speċjalment li ma jkunux għadhom siefru jaraw just l-esperjenza ta' minn meta tasal f'dak il-post li lem. Il-vjaġġ huwa parti mill-esperjenza, parti sostanzjali ngħid jien, anke għal persuna b'diżabilità. Ħanejt xi ħaġa, forsi tinstema' kemm xejn stupida, però xi ħaġa li llum il-ġurnata sirt napprezza ħafna. Meta ssiefer ikollok ħin ta' kwalità aħjar mal-persuni li tant tħobb illi forsi Malta ma tagħmilix. Illa għaliex ikollok ħafna iktar ħin f'idejk. Kulħadd ikun iktar rilassat u ma jmurx għax-xogħol. Jiġifieri l-ħin ta' kwalità ħafna drabi tagħmilha wkoll jekk ikollok l-opportunità illi ssiefer bħala familja wkoll. Xi ħaġa oħra li xtaqt insemmi ġew qabel ma nagħlqu illa għaliex ovvjament dejjem niskorru l-ħin tagħna. Imma li jew kellek tagħti parir pereżempju il-tour guides jew daw il-persuni li jieħdu ħsieb il-persuni oħra b'diżabilità jew anzjani wkoll li b'ċertu limitazzjonijiet iridu jinnavigaw fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Xi tkun kieku kellek konverzazzjoni ma' tour guide, x'tipponta, x'tgħidilhom? Ħanejdlek. Il-parir. Jiena ġieli sifirt ma' tur u l-ewwel nett bi pjaċir ngħid il-qatt ma kien hemm aġenzija illi rrifjutatni. Tajjeb. Biss li dak li dejjem kien hemm hija illi xtaqgħu jgħinu imma ma kinux jafu biżżejjed kif. U dak li dejjem ġara mill-ftit drabi li mort matur hija illi kont ta' kontribut biex it-tour leader kellu iżjed għarfien wara dak il-vjaġġ li għamilna flimkien ta' xi bżonnijiet jista' jkollu persuna li għandha b'diżabilità. Issa fil-każ tiegħi fuq il-vit ta' stajt nikkontribwixxi. Jiena naħseb illi jekk ikun hemm aġenzija tal-ivvjaġġar li xi ħadd imur bi proposta bħal di, qabel ma ġast jaqbdu jgħidulu le jew jġibu xi skuża jew oħra, jaraw daqsxejn jekk jistgħux jagħmluha possibbli. Ovvjament, irrid ngħid li d-diżabilitajiet jistgħu jkunu f'severitajiet differenti, jista' jkun hemm diżabilitajiet li tant ma jkunux jafu jgħinu fihom illi mhix dejjem ikun possibbli ħanamlu hekk tajjeb, mhux kollox dejjem jista' jsir, imma naħseb illi tentattiv għandu jsir dejjem. Isma' għamlu kuntatt magħna jekk hemm xi persuni qegħdin isegwuna u għandkom xi aġenzija tal-ivvjaġġar, hemm ħafna għarfien x'tista' toffri fita wkoll. Għandi mistoqsija oħra qabel ma nagħlqu ġewx. Biex nagħmlu għawx. Għandi l-Ġulja tħares li bħalissa xtari l-ħin biex nagħlaq. Imma x'tixtieq tara f'pajjiżna ġew fejn jidħlu limitazzjonijiet naf li semmejtilna dik il-beacon ġan sejta il-kelma teknika. Digital beacon. Digital beacons. Però hemm affarijiet oħrajn li tixtieq tara iktar biex ikun hemm iktar aċċessibilità fejn jidħol vjaġġar u mhux biex insifru barra minn Malta, ma pereżempju biex nivvjaġġaw minn posta l-ieħor jew biex imorru Għawdex pereżempju naf li faħħart ħafna is-servizz fuq il-vapur ta' Għawdex. Jiena nixtieq jew ma nixtieqx ma ħanara xejn sewwa ġifieri. Tixtieq tara, skużani, il-kelma ġibek, tixtieq li tesperjenza. Bid-diżabilità tiegħek tkun taf tiċċajta wkoll. Ejwa. Jiena naħseb Joe being Joe. Jiena nista' nikkontribwixxi biex jekk jista' jkun niżviluppaw it-teknoloġija, però il-punt li nixtieq nagħlaq bih Lara huwa illi t-teknoloġija tkun kemm tkun tajba ma tkun tiswa kompletament xejn jekk ma jkunx hemm il-mentalità. Il-mentalità ma nistgħux nibdluha skużawni f'salt, imma ma jfissirx li ma nistgħux nikkontribwixxu biex tibda tinbidel bil-mod u din tiġi miż-żewġ naħat. Tiġi minn min m'għandux b'diżabilità illi forsi jagħti dak iċ-ċans li jipprova jgħin li jipprova
isaqsi jekk jistax ikun ta' għajnuna. Mhm. U hemm il-responsabilità l-oħra illi hija fuq il-persuna li għandha b'diżabilità Mhm. illi tkun taf tagħmel iżjed preżentabbli t-talba tagħha li ma tabbużax bl-għajnuna illi tingħata. Mhm. Li tagħmel kollox fuq kollox il-parti tagħha wkoll. Ma jfissirx li jekk ikollok b'diżabilità tista' tippretendi li kollox jiġri waħdu mingħajr ma tagħti l-kontribuzzjoni tiegħek. Is-saying tiegħi li nixtieq nagħlaq biha hija aħna bil-Malti ngħidu li jekk tgħin ruħek anke Alla jgħinek Ekku. u jiena ngħid jekk tgħin ruħek Alla jgħinek u anke nies tad-dinja jgħinuk. Sabiħa. Sabiħa. Grazzi għax-xogħol siwi li qegħdin tagħmlu hawnhekk fil-Fondazzjoni Fita Joe, illi inti wieħed mill-iktar persuni li tista' tikkontribwixxi flimkien mal-kollegi tiegħek oħrajn, insellmu lil Charmaine għal Kozo wkoll, illi mill-esperjenza tagħkom naturalment il-kontribut ikun ħafna ikbar ukoll. Grazzi tal-ħin tiegħek, Joe. Grazzi lilek u lis-semmija tal-podcast tagħna. Grazzi tal-li kontu magħna għandna appuntament tal-15 oħra illi ovvjament joħroġ podcast ieħor b'suġġett differenti. Ħafna minnhom ikunu suġġetti li propju intom stess tkunu issuġġerejtulna. Grazzi ħafna. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.